Ir-ċevuti ppubblikati mill-Gazzetta llum jiżvelaw infiq li jagħmel il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar. F'temp ta' xahrejn u nofs bejn Diċembru tas-sena l-oħra u frar ta' din is-sena intefqu aktar minn 7,600 euro fuq ikliet u festini. Hemm irċevuti ta' ikliet li l-ġustifikazzjoni li ngħatat għalihom hija li kellha bżonn issir preparazzjoni għall-avvenimenti li kienu se jsiru f'pajjiżna fosthom iż-żjara ta' Ministru mill-Libja. Irċevuta oħra ffirmata mill-kap tas-Segretarjat tal-Ministru Joe Cassar titlob biex jinħareġ pagament ta' aktar minn 1,100 euro għal 8 platti tal-fidda illi fihom biss 12 ċentimetru. Ix-xirja saret mingħand kumpanija f'Ħalluqa b'medja ta' 140 euro għal kull platt tal-fidda. Nefqa oħra saret fuq bukketti tal-fjuri. F'temp ta' 15-il jum bejn l-10 ta' Jannar u l-25 ta' Jannar ta' din is-sena intefqu aktar minn 900 euro għal fjuri illi ntbagħtu għal funerali li saru f'parroċċi differenti, il-maġġoranza tagħhom fid-distrett elettorali tal-Ministru Joe Cassar bl-akbar ammont ta' bukketti jintbagħtu fir-Rabat. Il-bukketti tal-fjuri l-oħra f'din l-ispiża ordnhom is-Segretarju Parlamentari Mario Gallia illi jaqa' taħt l-istess Ministru Joe Cassar. Mario Gallia wkoll bad dawn il-fjuri fil-funerali tad-distrett tiegħu l-aktar fiż-Żejtun bil-bukketti nxtraw kollha minn ħanut fiż-Żejtun. B'kollox fuq ikliet u festini, platti tal-fidda u bukketti tal-fjuri intefqu kważi 10,000 euro. Dan l-infiq sar fl-istess ħin li l-Gvern ħa deċiżjoni li jnaqqas fost oħrajn 8.5 miljun euro fl-ispiża tiegħu fil-qasam tas-saħħa u 1.4 miljun euro fl-ispiża fil-qasam tal-politika soċjali u l-familja.